27 ta' Marzu, Beatu Pellegrin minn Falerrone, reliġjuż Franġiskan, miet tal-ħabta tas-sena 1232. Dan il-Beatu ħass il-ħajra li jsir reliġjuż Franġiskan wara li sema lill-fundatur jippriedka f'Polonja. Meta Pellegrin ppreżenta ruħu quddiem San Franġisk t'Assisi, dan qallu: "Int qed taqdi l-Alla fil-kundizzjoni umli ta' fratell laik u titħarreġ b'mod speċjali fl-umiltà." Pellegrin kien ġej minn familja għanja u nobbli ta' Falerrone, Fascoli, Piceno, l-Italja ċentrali. Studja il-filosofija u d-dirittu kanoniku f'Bologna u kien diġà imkisser sewwa fix-xjenzi sagri u profani. Minkejja dan huwa aċċetta l-profezija ta' San Franġisk bħalli kieku kien kmant u għal ħajtu kollha rid jibqa' dejjem sempliċement fratell laik, mogħti għas-servizzi l-aktar umli u spiss moħbijin f'kunventi żgħar u ftit magħrufa. Skont il-Beatu Bernard ta' Quintavalle, Pellegrin wettaq l-ideal tal-Franġiskan perfett u kien wieħed mir-reliġjużi l-aktar eżemplari. Xtaq ħafna li jkun jista' jmut martri fost l-infidili u bħal San Franġisk innifsu anki sifer lejn l-art imqazza fost il-Misilmin. Il-Beatu Pellegrin bil-ftit il-ftit ġibet lejh lill-Misilmin minħabba il-ħajja qaddisa tiegħu. Meta rritorna fl-Italja, Pellegrin beda jfittex jinħeba f'postijiet u f'kunventi l-aktar imbeda. Rarament kien iżur il-familja għanja tiegħu u meta kien iżurhom kien għal żjarat osra biex iħeġġeġ lil niesu li ma jintrabtux mad-dinja u jħobbu aktar lill-Alla. Imma aktar ma kien jinħeba u aktar ma jipprova jgħix ħajja fqira u umli, aktar bdew ifittxuh in-nies. L-aktar ukoll minħabba l-fama tal-mirakli. Fl-aħħar snin ta' ħajtu u kien fil-kunvent ta' San Severino, Marche, fejn miet għadu żagħżugħ għal ħabta tas-sena 1232. Il-fdalijiet tiegħu għadhom f'San Severino. Il-kult lejn il-Beatu Pellegrin kien ikkonfermat fl-1821 minn Piju VII u b'hekk approva l-qima lejh li kienet ilha 600 sena u infittex kontra l-uġigħ tad-dras. Interessanti kif meta Pellegrin ppreżenta ruħu quddiem San Franġisk t'Assisi, dan qallu: "Int qed taqdi l-Alla fil-kundizzjoni umli ta' fratell laik u titħarreġ b'mod speċjali fl-umiltà." U hekk għamel u għex tassew. L-umiltà hija l-bażi ta' kull sejħa nisranija u x'inhu l-istat ta' ħajja li wieħed iħadden. X'inhi eżatt din l-umiltà? Kif tgħix bħala bniedem umli? U x'jallimna Ġesu nnifsu dwar l-umiltà? Il-Papa Franġisku fl-Angelus tal-Ħadd 28 ta' Awwissu tas-sena 2016 spjega b'dan il-mod. Ġesu jgħid: "Meta xi ħadd jistiednek għat-tieġ, tmurx tfittex il-postijiet ta' quddiem li ma jmurx ikun hemm xi mistieden akbar minnek u dak li jkun stiednek jiġi u jgħidlek ċedilu postok. Imma meta tkun mistieden, mur oqgħod fil-postijiet ta' wara." Luqa kapitlu 14 versi minn 8 sa 9. B'din ir-rakkomandazzjoni, Ġesu ma jridx jagħti xi regola ta' mġiba soċjali, imma lezzjoni dwar il-valur tal-umiltà. L-istorja tgħallem li l-kburija, il-kilba li rridu nilħqu aktar il-fuq, il-vanità, meta niddandnu huma l-kawża ta' ħafna ħażen. U Ġesu jenna nifhmu kemm hu meħtieġ li nfittxu l-aħħar post, jiġifieri li nfittxu li niċċekknu u li ninħbew l-umiltà. Meta aħna quddiem Alla nqiegħdu lilna nfusna f'din id-dimensjoni ta' umiltà, allura Alla jollina, imil lejna biex jerfana għal ħdejh, għax min jitolla jiċċekken u min jiċċekken jitolla. Luqa kapitlu 14 vers 11.
Il-kliem ta' Ġesu juri ċar atteġġament differenti għal kollox u opposti għal xulxin. L-atteġġament ta' min jażel postu u l-atteġġament ta' min ħalli l-Alla jtih il-post u jistenna l-ħlas minn għandu. Ma ninsewiex, Alla jħallas ħafna aktar mill-bnedmin u jtina post ferm isbaħ minn dak li jtuna l-bnedmin. Alla jtina post qrib qalbu u l-ħlas tiegħu u l-ħajja eterna. Tkun bejatu, jgħid Ġesu, tirċievi l-ħlas fil-qawmien tal-ġusti. Luqa kapitlu 14 vers 14. U dak li tiddeskrivi t-tieni parabola li fiha Ġesu jurina l-atteġġament ta' diżinteress li għandu jkollha l-ospitalità meta jgħid hekk, meta tagħmel ikla stiden lill-foqra, lil persuni b'diżabilità, lit-topob u lil-lonja u tkun imbierek għax dawn ma jpattulekx lura. Luqa kapitlu 14 versi minn 13-14. Ifisser li tażel il-gratwità minflok il-kejl opportunist li jfittex il-ħlas lura, li jfittex l-interess, li jfittex li tistana aktar. Infatti, il-foqra, is-sempliċi, dawk li ma jiswew xejn, qatt ma jistgħu jroddulek lura l-ikla għall-istedina. B'hekk Ġesu juri li hu jippreferi lil-foqra, li mwarbin, li huma l-magħżulin fis-saltna t'Alla u jibgħat il-messaġġi fundamentali tal-Evanġelu u hu s-servizz lejn il-proxmu għall-imħabba t'Alla. Illum Ġesu jagħti leħen lil min m'għandux u lil kull wieħed u waħda minna jagħmlilna appell imqanqal biex niftħu qlubna u nagħmlu tagħna id-dbatijiet u l-ansjetajiet tal-foqra, tal-morda, tal-emigranti, tar-refuġjati, ta' min hu tellif fil-ħajja, ta' min hu mwarraq fil-ġenb mis-soċjetà u minħabba l-prepotenza ta' min hu l-akbar setan. U fir-realtà dawn in-nies skartati jirrappreżentaw lill-maġġoranza l-kbira tal-popolazzjoni. F'dal-ħin qed niftakar bi gratitudni fil-postijiet fejn tant volontieri joffru s-servizz tagħhom billi jagħtu jieklu lil persuni waħedhom, foqra, bla xogħol jew mingħajr dar fissa. Dawn il-postijiet flimkien ma' opri tal-ħniena oħrajn bħalma huma żjarat lil morda, lil ħabsin, huma taħriġ tal-karità li xerdu l-kura tal-gratwità. Għax min iħaddimhom u mqanqal mill-imħabba ta' Alla u imdawwal mill-erf tal-Vanġelu. B'hekk is-servizz lejn l-aħwa iġi fid-der l-imħabba ta' Kristu. Nitolbu lill-Verġni Marija biex kuljum tmexxina fit-triq tal-umiltà, hi li kienet li tul ħajjitha kollha, u biex tnisserfina l-ħila li nagħmlu ġesti gratwiti tal-għaqa u solidarjetà lejn l-emigranti, ħalbek inkunu denji li nirċievu l-ħlas divin. Dan it-talim kollu Pellegrin mill-Faranone fehmu sewwa, għexu tul ħajtu kollha u issa jinsab mal-gbarat fis-saltna tas-sema mal-ħenjin. U int qed taħdem biex tgħix bħala bniedem umli billi titlef lilek innifsek biex tkun għas-servizz ta' Alla u tal-proxmu fil-waqt li tistenna l-ħlas tal-ġusti mingħand Alla biss li jaf iħallas sewwa lil min jaqdih f'fedeltà sal-aħħar. Talba, omulej ta' qalb ħelwa u umli li dawwalt lil qaddej tiegħek il-Bejatu Pellegrin minn Falerone permezz tal-ħeġġa li tajtu biex jikber fil-qdusija u fl-istess ħin jiċċekken quddiemek u quddiem il-bnedmin. Issa li hu jinsab mas-setana f'post ta' ġieħ fis-sema, nitolbuk biex bl-interċessjoni tat-talb tiegħu għalina aħna wkoll nonsu u nażlu t-triq tal-umli u ngħixu biss biex nagħtu glorja lilek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.